Daniel Kutajjar jiġi hawnhekk ħdejna. Daniel Kutajjar flimkien mal-ġenituri tiegħu. Isa nersu l-qudiem u flimkien bir-raġun u bil-qalb viva il-Madonna tal-Grazzja! Natu merħba lil xulxejn u lil kulħadd quddiem is-santwarju tal-Madonna tal-Grazzja. Illum aħna niċċelebraw 72 sena mill-inkoronazzjoni tal-Madonna tal-Grazzja. Missirijiet nażlu lil Marija bħala s-sultana tal-qalb tagħhom u tal-familji tagħhom. U l-mixja ta' dalgħodu wara l-kwadru tal-Madonna tal-Grazzja nkurunat kienet propju li aħna wkoll bħal missirijietna nixtiequ lil Madonna tal-Grazzja tkun dik li timla l-qalb tagħna bil-ferħ. Għalhekk flimkien, viva il-Madonna tal-Grazzja! Ejja flimkien issa quddiem is-santwarju tagħha nitolbu flimkien lil Marija ħalli toħodna hi għand bina Ġesu, ħalli nagħmlu dejjem dak li jixtiequ kif qalet lil qaddejja fit-tieġ ta' Kana. Ħalli kull wieħed u waħda minna nagħmlu dak li jixtieq Ġesu fil-ħajja tagħna. Flimkien l-Anġlu Talla ħabbar il-Marija. Nitolbu flimkien, slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej. Flimkien, slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. U li bent Alla sar bniedem. Flimkien, slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija